Din ir-rokna hija miġjuba mill-paġina ta' Facebook Kelma Kelma. Toni tagħna tani tina talli tajtu tuta tajba, talli tajtu tuta tajba Toni tagħna tani tina. Il-pespus pespisa lil-pespusa, ma tpespisa tal-pespus, il-pespusa pespset lil-pespus. Taf xi tnejn minn dawn il-versi magħmulin apposta biex jeħillek il-sienek bl-Ingliż jissejħu tongue twisters. Sewa għax huma lob bil-kliem li jfixklek jekk tgħidu bil-ħeffa għax ikun fih xi ħsejjes repetuti. L-iskop tal-logħba hu li tajt il-versi bl-aġla mingħajr ma jeħillek il-sienek. Xi wħud huma qosra bħal din. Dari rari tara lira tara re, jew bħal din. Il-Peter Ross irid ir-ross li r-Russu rassas ma' rasu. Oħrajn huma tikkajt twal bħal din. Patri minn Napli mar Kapri għal Papri, mela Napli m'hemmx Papri biex Patri minn Napli mar Kapri għal Papri. Jew bħal din. Qalu li l-qalaw qlajja li l qalla iqat fil-għalqa tal-qalija li wiela il-qa li qala blara ta' aqlu. L-awtur Trevor Zara għandu ġabra ta' versi bħal dawn, ejja nisimgħu tnejn minnhom. Il-qroqqa l-irqiqa qatt ma titrejjaq biex traqqa bir-reqqa l-irqajja tal-qrajja li terqu mat-toroq. Is-sur Siru u swor Sera sar sitt sarar fis-sera u sforz kemm is-sara mas-sar tas-sara sar bla sura u sqar li żgur ma jsorx aktar sarar fis-serer. Għandek ħila tgħidhom bil-ħeffa bla ma titfixkel fil-sienek? Grazzi lil dawn il-kumpaniji tal-appoġġ tagħhom. Ta' Mena Estate, ta' Nenu the Artisan Baker, Pasta Zara, Maple Bakery u l-paġina ta' Facebook Kelma Kelma.